Flaqa tal-Ministri tal-Enerġija tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea fi Brussell, il-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli qalet li hemm bżonn isiru aktar diskussjonijiet fil-livell Ewropew biex tiġi żgurata l-istabilta fil-prezz tal-gass. Il-Ministri iddiskutaw 3 proposti għal regolamenti ta' emerġenza. Dawn jinkludu solidarjetà bejn l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea, il-possibilità ta' permessi għall-installazzjonijiet ta' enerġija rinnovabbli aktar faċli u mekkaniżmu ta' korrezzjoni tal-prezzijiet fis-suq tal-gass magħruf bħala Gas Price Cap. Waqt l-aħħar Kunsill Ewropew ix-xahar li għadda, il-mexxejja ta' 16 il-Stat Membru tal-Unjoni Ewropea inkluża Malta qablu li l-Kummissjoni Ewropea tressaq proposta għal prezzijiet tal-gass orħos u aktar stabbli madwar l-Unjoni. Malta hija fost il-pajjiżi li esprimew in-nuqqas taqbil tagħhom ma' din il-proposta u l-Ministru Dalli qalet li filwaqt li Malta taqbel mal-proposta maqbula dwar is-solidarjetà u l-permessi għar rinnovabbli ma tistax taqbel mal-mod kif il-mekkaniżmu ta' korrezzjoni tas-suq tal-gass jiġi propost. Il-Ministru Dalli qalet li l-proposta kif inhi la tindirizza l-ħtieġa li l-prezz tal-gass jinżamm baxx u lanqas tiżgura sitwazzjoni fejn il-pajjiżi jistgħu verament ikollhom l-għajnuna meħtieġa fejn jidħol il-prezz tal-gass.